Din il-ġimgħa beda x-xogħol fil-baċir numru 1 ta' Bormla li huwa wieħed miż-żewġ kampus tal-Università Amerikana f'Malta. Il-ġimgħa wara nofsinhar il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona żar il-post fejn segwa mill-qrib l-ewwel xogħlijiet. Il-punt ta' tluq għall-baċir numru 1 huwa r-restawl fuq il-British Building. Il-perit Edwin Minto spjega l-kumplament tax-xogħol meħtieġ. Mbagħad induru fuq l-intern tal-binja la darba jkollna l-permessi kif il-estud il-parti tal-British Building ħanduru fuq il-Knights Building. Bekk dal-binja hawnhekk kun tista' tintuża. Naturalment kif ikonna aħna dawn l-istudenti qegħdin akkomodati hawnhekk, la darba jkun lest in-naħa l-oħra jiċċaqgħu n-naħa l-oħra nkunu nistgħu nibdew bl-estensjonijiet li għandna fuq l-ewwel binja u mbagħad eventwalment fuq it-tieni binja. Wara dan jibda x-xogħol fuq bini ġdid li jikkonsisti mill-parti ċentrali ta' bejn iż-żewġ binjiet, parkeġġ u binja li se tospita l-Fakultà tal-Liġi. Ix-xogħol kollu se jammonta għal 50 miljun euro. Dwar din il-ħidma li qed issir f'Bormla l-perit Minto faċċena l-fatt li qed tingħata l-attenzjoni massima. Naturalment qed nagħtu importanza kbira lejn il-binja eżistenti. Dan jifforma parti integrali mill-wirt arkitettoniku u storiku tagħna. U allura qegħdin noqogħdu b'seba' għajnej li x-xogħol isir kif suppost, il-xogħol qed isir b'tali mod u manjera li filwaqt li l-qadim qed jiġi rispettat qegħdin ukoll inkunu konxju tal-ġdid. Il-Ministru Chris Cardona fakkar li dan huwa l-ikbar investiment dirett barrani li qatra n-nofsinhar ta' Malta. Investiment li jammonta għal 115 miljun euro fuq medda ta' 3 snin. Għal il-proġett se jwassal għal żieda ta' bejn 20 u 25 miljun euro fis-sena fil-ġid nazzjonali u l-ħolqien ta' 750 impjieg ġdid. Is-Sindku ta' Bormla Alison Zarafa Civelli spjegat li issa r-residenti bdew jaraw li se jkollhom xi ħaġa sabiħa fil-lokalità tagħhom. Sentiment li kien sostnut minn Alex Muscat mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Infatti kellek anke residenti li kummentaw li sfortunatament għad hemm ċertu stigma marbuta mal-Kottonera, hemm ċertu stigma marbuta ma' Bormla. U proġett ta' ċertu prestiġu ma' dik li hija università jgħin biex jibdel dik il-perċezzjoni, dik l-idea. Kif ukoll il-fatt li għandek ammont żgħir ħafna ta' studenti universitarji li propju jiġu mill-Kottonera, il-fatt li sa jkollhom università ġewwa darhom stess. L-idea li inti tmur università mhijiex daqshekk idea l-bogħod, hija xi ħaġa close to home.